Il-qorti ma laqgħetx it-talba biex il-każ tat-tifel ta' 14-il sena li 8 ilu ġarrab ġrieħi gravi f'saqajh it-tnejn wara li ngidem minn kelb ta' razza pitbull jinstema' b'urġenza. It-tifel Jean-Claude Vella għadu rikoverat l-isptar Mater Dei wara li fl-aħħar jimsarulu żewġ interventi. Huwa ġie attakkat minn kelb li ma kienx marbut wara li t-tifel ħareġ jarmi xi kaxxa barra fit-triq San Ġwan f'Bormla. Letixja Ketkuti, it-sija tat-tifel, faħret l-azzjoni tal-pulizija l-aktar dawk fl-assa ta' Bormla biex risqu l-każ il-qorti. Madankollu esprimiet id-diżappunt tagħha għal fatt li l-qorti ma laqgħetx it-talba biex il-każ jinstema' b'urġenza. Il-qorti ma laqgħatx l-appell tagħna li huwa każ b'urġenza, jiġifieri l-persuna is-sit tal-kelb mhux ħajtressaq b'mod urġenti l-qorti għax ħasset li mhijiex każ urġenti tat-tifel. Żiedet tgħid li t-tifel ġarrab 9 feriti f'siequ u l-proċess ta' fejqan jista' jieħu fit-tul. Ħaġa li nixtieq forsi nistaqsi hija li kieku kien membru tal-familja tagħhom. Kif kienu jirreaġixxu? Kienu jagħmluha bħala mod urġenti? Kienu jħossuh dan il-bżonn? Qed nitkellmu fuq tifel ta' 14-il sena li diġà ilu 8 ijiem rikoverat l-isptar. Sarulu żewġ interventi diġà f'saqajh it-tnejn basically speċjalment fil-left leg u kemm qed jonqsu għadna ma nafux. Letixja qalet li matul il-jum ta' tlieta it-tobba reġgħu għamlulu interventi ieħor bilan li jibda tila l-laħam li tilef u eventwalment issiru l-kirurġija plastika. Ma daqsxejn xokkanti, iżda forsi bniedem jekk ma jarax il-verità quddiem għajnejh. Forsi laqqas jitwemmen li huma gdim ta' kelb, il-gdim l-affarijiet li għandu f'saqajh it-tifel. Għandu 9 feriti li mihomx żgħar. Hija temmet tappella biex issir ġustizzja dwar dan il-każ li ma ġabx biss tbatija fuq it-tifel li jinsab muġuħ kemm fiżikament iżda wkoll psikoloġikament, iżda wkoll fuq ommu missieru li għadhom sal-lum maħsudin din is-sajjetta fil-bnazzi li laqtet lill-familja tagħhom.